Imma irrid nibda bil-insellimlek, Ministru, lilek, Kummissarju, Dr. Anton, u l-Polin, il-President tal-Multa Health, tal-Mental Health Association Gozo, skużawni. Imma irrid nsellem il-kull wieħed waħda minnkom li qegħdin hawnhekk. Jiena wkoll kelli x-xorti li nkun għall-aktar minn darba għall-ftuħ ta' din il-konferenza annwali u rrid tassew ngħid grazzi minn qalbi l-isforz kbir li jsir mill-Gozo Mental Health Association u koll l-appoġġ li dejjem Dr. Anton x'vera jagħti. Qed tagħmlu ġid kbir għaliex fejn tidħol is-saħħa mentali naħdmu kemm naħdmu irridu nkomplu naħdmu. Għaliex l-għarfien u l-bżonn ta' tkabbir ta' kuxjenza minn żmien għad dejjem inħossu li hemm bżonn aktar. U iktar ma nagħmluha man-nies u intkom ħafna minnkom intkom professjonisti bla dubju ta' xejn wiċċkom kontinwament man-nies iktar nifhmu kemm għandna bżonn li mhux biss il-persuna li tkun għaddejja minn l-esperjenza ta' diffikultà ta' saħħa mentali, immanka il-familja u l-ħbieb li jkunu aware ta' ċertu ċirkustanzi. Anzi, jiena ngħid li is-soċjetà kollha kemm hi, il-professjonisti kollha kemm huma. U speċjalment jiena llum ngħid li għandna bżonn li konna ħafna aktar għarfien anke fl-iskejjel biex nkunu nistgħu nidentifikaw it-tfal fil-pront u jingħataw l-għajnuna fil-pront. Qed ikollna ħafna ċirkustanzi sfortunati fejn tfal li jekk kieku nataw l-għajnuna u s-support fil-pront, forsi ma kienux jispiċċaw ċirkustanzi li ukunu ċirkustanzi mill-lar f'ħajjithom u kważi kważi ikun ma rridx ngħidu lejn għax jiena mhix persuna li naqta qalbi xi darba, imma tkun ferm aktar diffiċli biex jingħataw ħanajtek għajnuna biex ikollhom għall-menu kwalità ta' ħajja ħjar. U allura għalhekk napprezza dan ix-xogħol li kull sena tagħmlu, imma mhux kull sena permezz tal-konferenza, imma l-association taħdem kull jum u kull ġimgħa u kull xahar tas-sena. Bla dubju ta' xejn xogħolkom huwa apprezzabbli kollha. U jalla tibqgħu sejrin hekk ħalli nkomplu nkabbru dan ix-xogħol u l-awareness. Jiena ħares li ftit indikaturi biex inkompli nifhem il-bżonn u fost l-indikaturi li sibt tal-World Health Organization indikaturi li huma telling ħafna li wieħed minn kull 15 ibati minn depressjoni severa. U erba' minn kull 15 ibatu minn kull forma ta' ansjetà u depressjoni, ġifieri qed nitkellmu fuq numri il-ġimgħa li għaddiet fil-lonċ il-Kummissarju Dr. Kakija kien bħal soltu dejjem jappoġġja kull inizjattiva li jkun hemm fil-lonċ li l-fondazzjoni tiegħi għaddiet tas-soċjetà għamilna lonċajna video dwar is-suiċidju. Smajna li fejn qabel konna qed ngħidu wieħed minn kull erba, issa ġiet wieħed minn kull tlieta. Li b'xi mod jew ieħor jista' ikun affettwat minn diffikultajiet tas-saħħa mentali. Ġifieri dawn l-indikaturi jkomplu juruna ħtieġa li rridu nkomplu naħdmu u ngħidu il-professjonisti rridu jkunu bbakkjati minn ħaddiema soċjali u minn kull ċittadin u ċittadina li ikollhom dan l-għarfien. Imbagħad kien hemm das-survey li ltqajt miegħu li huwa European wide u hemm focus fuq Malta. U nsibu li 4% tal-irġiel għaddin l-indikatur li sibt 4% tal-irġiel u 7% tan-nisa jgħixu b'depressjoni severa. Ġifieri din hija again indikatur telling tal-ħtieġa li nkomplu naħdmu nkomplu naħdmu biex nkabbru l-kuxjenza f'pajjiżna ħalli kulħadd ikun infurmat biżejjed ħalli natu s-support. Għaliex mhux biss il-professjonist, mhux biss il-psikjatra, il-psikologu u l-ħaddiema soċjali kollha li jdawru dan il-grupp ta' professjonisti, imma jinsabu wkoll ir-riċerka li anke s-support tal-familja u anke s-support tal-ħbieb. Jgħinu ħafna lill-persuni li jkollhom diffikultajiet ta' saħħa mentali
biex tal-anqas ikollhom kwalità ta' ħajja u management aħjar tal-kundizzjoni tagħha. U wkoll anzi riċerka studju partikolari jidentifika li meta hemm is-support tal-familja u tal-ħbieb flimkien naturalment mal-għajruna sieħa tal-professjonisti hemm iċ-ċans ta' li ma jkunx hemm relapsing gravi jew qawwi daqskemm normalment meta m'hemmx da support jista' jiġri. Jiena naħseb li nista' hawnnagħti hawnhekk ukoll Corin u Dr. Anton jekk alla jrid forsi ftit ġimgħat oħra sen permezz tal-Richmond Foundation u il-President's Trust se jinbeda u l-Mental Health Association dawdex se jibda dal-community-based service. Din verament tidherija mixtieqa minn nies li kellmuni personalment li għaddejjin minn diffikultajiet ta' saħħa mentali imma nafu li forsi għawdex ta' iktar minni x'qas irid nistema' preżuntu żgħira x'forsi għamilta ħafna ma nawxin u ġewwa għawdex nista' forsi nitkellem dal-mod imma ma rridx nistema' preżuntu za quddiemkom għax intkom tafu ferm aktar minni donnhom qisu l-ambjent il-karatteristika li nawxin iżommu iktar għalihom infushom u allura jidher li dat-tip ta' community-based service minn Richmond flimkien mal-Mental Health Association dawdex u thank you Dr. Anton li tajt dan is-support kalla jrid jibbeda ħalli nkunu nistgħu wkoll ikun hemm iktar one-to-one kif taqba' tajt fil-ambjent li dak li jkun iħossu ħafna iktar komdu. Jina nixtieq ilkom li jkollkom konferenza bħal kull sena li tkun informattiva. Nerġa' nirringrazzjakom ta' dan l-ispazju li kull sena toħolqu, spazju dejjem ngħidu sejf jiena fejn il-professjonisti jiltaqgħu u jistgħu jinteraktjaw b'mod li jistgħu ħanajdu hekk iħossuhom ħafna aktar liberi u franki li jitkellmu b'ċertu mod u konvinta li dan huwa spazju fejn tkomplu tikkonnektjaw, tibnu il-team speċita biex naturalment xogħolkom ikun aktar u aktar effettiv. Jalla ħidmietkom tkompli twassal għal aktar u aktar ġid fost dawn ħudna li jbagħtu minn diffikultajiet ta' saħħa mentali. Nirringrazzjakom u nawguralkom.